Matul l-2013 l-impjiegi f'Malta kienu f'medja ta' 3.1% aktar minn dik tas-sena 2012. Minħabba li l-ammont ta' ħaddiema żdied pass maġġel, ir-rata tal-qatt żdiedet marġinalment minn dak tas-sena 2012 għal medja ta' 6.5%. Dan intqal fi stqarrija maħruġa mill-Bank Ċentrali ta' Malta li titkellem dwar dak li nstab fir-rapport annwali għas-sena 2013. Rigward l-ekonomija Maltija, din kompli tkun aktar effiċjenti mill-medja taż-żona euro, hekk kif itkabbir fil-prodott domestiku gross żdied minn 0.6% fis-sena 2012 għal 2.4% fis-sena 2013. Il-bank qed ibassar li għal 2014 ir-rata tal-espansjoni ekonomika se tkun sostnuta minħabba li d-domanda domestika se tkun irkuprata ferm iżjed, filwaqt li l-kontribut negattiv tal-esportazzjoni netta se jkun ferm inqas. L-istqarrija żied tgħid li f'dak li għandu x'jaqsam l-iżvilupp fiskali, il-bank qed jikkalkula li d-deficit tal-Gvern ċentrali għas-sena 2013 naqas għal 2.9% tal-prodott domestiku gross u mistenni li jaqpa l-istess għas-sena 2014. Rigward id-dejn tal-Gvern, il-Bank Ċentrali qed jistima li dan żdied għal 71.3% tal-prodott domestiku gross fl-2013 u mistenni jkollu żieda minima ta' 0.5% fl-2014.